Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Isom ħarbu l-kuluri kollha. Milli jidher illum abjad u iswed biss. Jekk tala' għajnejk, kull ma tara huwa iswed biss. U x-xemx tagħtina d-dawl li huwa abjad. Hemm ħafna affarijiet li għandhom il-kuluri abjad u iswed u hemm affarijiet li huma bojot u swed. F'moħħi qed jiġuni pereżempju annimali bħal pingwini, il-panda, l-orka u anka z-zebra. Din tal-aħħar hija bajda bil-faxxi swed. Fit-triq ġieli naraw faxxi bħal taż-żebra wkoll, dawn jgħinuna naqsmu triq. U jekk inti bħali u tħobb il-mużika, mela żgur taf li l-pjanu huwa abjad u iswed ukoll. Hawn x'qed tagħmel Żiżi. Żiżi għandha kappell iswed fuq mejda. U hemm x'għandek f'idek Żiżi? Dik bakketta maġika? Se nagħmlu l-maġija llum? Ħanara Żiżi, urini x'taf tagħmel. U tibżarx Żiżi ejja, nerġgħu nippruvaw. Għal xejn, m'hemmx tagħmel Żiżi, għal darba oħra. Il-laħwa ara kemm ħarġu żrameġ bojot. Ħafna mill-affarijiet fit-triq tar-razzetta Żiżi spiċċaw bla kulur. Tgħinuni insib il-kuluri biex nerġgħu nagħmlu triq tar-razzetta Żiżi sabiħa. Ejja nibdew bil-ħaxix. Tgħid x'kulur ikun il-ħaxix? Forsi aħmar? Ma naħsibx li aħmar. Mela forsi blu? Lanqas. Iva naf, aħdar. Il-kulur tal-ħaxix huwa aħdar. Issa nagħtu l-kulur lix-xemx. Ix-xemx blu tkun mela ħamra? Iva naf, il-kulur tax-xemx huwa isfar. Issa jmiss ix-xadba tar-razzett. Tiftakru x'kulur żebgħa Żiżi? Iva, veru, il-kulur tax-xadba tar-razzetta Żiżi huwa blu. Kull ma fadal biex nagħtu l-kulur hija din il-fjura f'nofs l-għalqa ta' Żiżi. Tridx nagħmluha ħamra. Il-kulur ta' din il-fjura huwa aħmar. Issa Żiżi kuntenta. It-triq tar-razzett tagħha qed terġa' tidher sabiħa u mimlija kuluri. Illum donnom il-kuluri ma jridux jiġu lura u kollox ħajjibqa' abjad u iswed. Jekk iddur dawra mad-dar, żgur li ssib xi affarijiet li huma bojot. U jekk tares li is-sema, meta tkun xi ġurnata sabiħa, probabbli tara xi sħaba bajda vera sabiħa jisa tajjar fis-sema. U jekk ikun il-bar u kesħa f'xi pajjiżi barra minn Malta il-bot jibda jaqa' il-borra ma' kull imkien u mbagħad tista' tiġbru tagħmel borrinu u mbagħad anke tagħmillu wiċċ għall-għajnej, il-ħalq u tisfa' xi karrotta bħala mnieħed. Pingwin! Panda! Orka! Zebra! Abjad iswed.